Insellmilkom dal-waqt il-Ministru tal-Ekonomija, Silvio Xkembri, illi se nsaqsuh dak kollu li tridu tkunu tafu intom dwar il-miżuri, x'se jiġri minnek. Inti f'din il-ħaġa li bidlet id-dinja. Illum qed naraw hekk hux se jħassru il-ġimgħa l-kbira jew le, qatt konna niċċajtaw meta konna żgħar il-ġimgħa l-kbira mhux se ssir il-ġimgħa. Jista' jkun li tiġri din ukoll minħabba tal-virus li ma jidirx u li qed jattakka daqshekk id-dinja. Affettwa ħafna nies, affettwa lill-istudenti. Għalhekk fit-tieni parti tal-programm se jkollna l-Ministru Owen Bonnici, il-Ministru tal-Edukazzjoni. Se nsaqsuh dak li qed issaqsu intom u li battulna fuq it-tfal tagħna fl-iskola. Mela, imma qabel kellna koppja li kienu se jiżżewġu. U naturalment ma setawx jiżżewġu kif kienu se jiżżewġu, kellhom 170 mistieden u mistiedna. Iżżewġu xorta. Ħanaraw dal-filmat u ma se naqdu magħhom, ħanaraw. It's a beautiful night, looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Danica, dan iċ-ċurket bħala sinjal tal-ħabti u tal-fedeltà għajlejk. Isem tal-missier, tal-iben, tal-Ispiritu Santu. U dan iċ-ċurket bħala sinjal tal-ħabti u tal-fedeltà għajlejk. Isem tal-missier, tal-iben, tal-Ispiritu Santu. Just us alone, and it's on board. It's a beautiful night, looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Mela, fuq il-linja kif tafu hawnhekk għandna restrizzjoni anke ta' kemm ikun hawn nies u kemm noqogħdu bot minn xulxin u aħna din qed nirrispettawha. Fuq il-linja għandna lil Danica u lil Ian, nilqakom Danica u Ian fil-programm. Hello. Hello. Qed tisma'na. Hello, Ian. Hello, Danica. Mela, din kienet data importanti għaliex taqqat l-10 sin li l-kom flimkien u xek meta żiltu d-data. Iva, ekku. Għalhekk kienet importanti ħafna lina għaliex kienet l-10 anniversarju tagħna propju. Intom kontu l-ħaqtu battu l-inviti naturalment. Mela, kollox kien imqassam. Kelkom nis ġejjin minn barra minn Malta, Tuli. Eżatt, kellna l-familja ġejjin mill-Ingilterra, minn biex naħab. U kien hemm ħsieb li tipposponuh u tgħidu. At no point ma għedna li nipposponu, għaliex il-ġurnata xtaqna nżommu anke jekk niżżewġu d-dar, però speċi kellna l-option li nistgħu niżżewġu fil-Knisja bir-rit biss. Unkunu familja biss, il-ġenituri u l-aħwa. Issa ġifieri intom mortu hemmhekk, mistiedna xejn, mhux hekk? Eżatt. Il-mami u d-dad, il-mami u d-dad tieta jien, ix-xhieda u l-qassis. Il-qassis il-Duranton li nsellimlu minn hawn. Għandi ammirazzjoni kbira għalih, Duranton kien avukat u f'daqqa waħda ddeċida li jidħol jagħti sehemu u jagħti saħħtu lill-ċittadini insara u mhux fil-komunità, vera nammiraħ. U kif kienet hekk, kif ħassejtek, immaġina, diħel għall-Knisja hekk. U l-Knisja vojta, qatt ma ħlomt li se tkun hekk vera? L-għodu kont vera eċitata, però l-moment li wasalt fil-bi porajt Knisja vojta, onestament, vera emozjonajt ruħi u dak il-ħin naħseb kien il-moment li kont ħanifaq nibki. Però mbagħad rajt li fuq wara b'daqqa biex nienu jiddu minn hemm wara u qed le, tibkix u żammejtu dmuħ lura. Però ħejja tkun ilek ħajtek tistenna l-ġurnata li tiżżewweġ jkun hemm il-familja kollha biex tgawdi l-mument u mbagħad fl-aħħar minuta fl-aħħar ġimgħa jkollok tiżżewweġ waħdek. Tħossa daqsxejn. U għettinna wkoll li huk ħareġ b'din idea brillanti li missiedna xorta libsu, xorta kellhom xampanja, għax segwew għajdinna ġara. Jojlin, għajdinna ġara. Iva, bażikament
Fil-bidu meta sirna nafu li anke tat-tiġiet u kollox kien ħajspiċċa, Kate ħareġ bdil-idea li għalinna sma tidux noħorġu u nagħmlu l-ċerimonja tagħkom live. Dak il-ħin jisu sadna naqa biex inqalinna biex dak il-verità isu qabadni fuq ġistaqajn, imma mbagħad isu anke ħbieb u familjar dew jgħidulna kemm nixtiequ narawkom kieku u kellimni ħednilu sma Kate ħednilu idea brillanti ħednilu aħjar nimxu namlu biha u infatti hija vera sempliċi kienet il-ħaġa kull ma minna krejajna grupp fuq Facebook, invitajna il-mistidnin kollha ġifieri il-familjari u l-ħbieb l-aktar li huma close tagħna. Mistiedna kulħadd jarakom. Eżatt, kulħadd rana live dak il-ħin. Mbagħad qagħdu taraw lilhom kif ħaduha meta żewwixtu, meta ċabċbu. Għandkom il-filmati esklusivi tagħha wkoll, le? Eżatt, u l-lum skoprejna wkoll li anka sħabna abdew jaqblu il-video chats bejnietom stess biex jisom bħalli kieku għedin fl-imkien u min iċabċab lem u min jgħid Sabiħa. Samtu l-kejk fuq it-suntiru xek, bat intom ħirġin. Eżatt. Ma kien hemm ħadd ukoll daw. Interessanti naf jien, ma ħadd nħalli lilkom tirrispondu. Fej kontu sejrin honeymoon? Suppost konna sejrin Ruma. Ruma madon fi biex laqqas se twemmel biex żgur bad tkunu x'tistgħu tmorru. Ruma naturalment ma mortux, ħadtu pizza u veru qed tagħmlu il-honeymoon hawnhekk. L-aħħar mistoqsija ta' x'fisser hekk, x'fisser għalikom għax in a way jettu isma' da żwieġ, aħna se niżżewġu u ma nagħmlux it-tieġ bażikament, mhux hekk? Aħna lina naħseb li l-festin ta' wara ħanejdu hekk u l-affarijiet l-oħra kollha huma l-aktar ħaġa materjali u l-aktar ħaġa importanti għalina kienet li ninaqdu fiż-żwieġ u li fl-aħħar mill-aħħar niġu familja fiż-żwieġ. Sagrament tisser ħafna lina u dik kienet l-aktar naħseb ħaġa importanti u għalhekk ħadna dik id-deċiżjoni. Eżatt, hija diffiċli tipo ma tkunx tista' tiċċelebraha mal-familjari kollha u l-bib close. Ma t-laħħar mill-axħar edna isma t-bidda ta' jawis importanti għalina, aħna n tant fl-imkien, issa jmiss li nsiru tipo jena nsir il-raġel taħħa u jisir il-mara tiegħi. Jumbat minn hemmhekk ifhimni. Jalla meta talqu 5 snin fl-imkien u mbagħad tiċċelebraw waħda tajba għaliex inkunu inħriġna b'wiċċ il-ġid minn dan il-gwaj illi għaddej minnu. Nirringrazzjakom u minn qalbna nawguralkom ħafna mħabba u ħafna saħħa. Grazie. Tajjeb naddi kumment żgħar fuq xi noti li kien hemm fuq l-internet għaliex kien hemm qed jgħid allura sewwa funerali u d-dististax naturalment di saret kollha bil-permess tal-Knisja tistgħu tiżżewġu b'dak il-mod kif għamlu u kien hemm ħafna li tħajlu li għamlu hekk fil-fatt. Il-funerali ċekkjajt mal-Kurja, il-funerali ma jagħmlu hemm hekk ukoll għaliex fil-waqt li jekk inti tagħmel qudies għaddew in-nies iridu jidħlu stajt tgħidilhom ibqgħu barra għax dan tiġ privat. Fil-funeral jiġu raba ħbib tiegħu tagħha minn tista' tgħidilhom titħlux dak il-ħin. U allura qalu aħjar illi da ma jsirx ġol Knisja biex dil ħaġa